L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa ta' kuljum illum immexxija minn Dunnor minn Żammit li ġie ordinat saċerdot 20 sena ilu. Illum il-Knisja tfakkar id-devozzjoni lejn il-Madonna tar-Rużarju. O Marija, Sultana tar-Rużarju Mqaddes, li tiddi fil-glorja ta' Alla bħala Om ta' Kristu u Omna. Allimna l-ħarsa tiegħek fuq il-ħajja u wixħet il-ħarsa materna tiegħek fuqna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex itħew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna biħsieb bi kliem u bil-għamil u billi ħallejt id-dmirijieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni, il-Anġu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Sawa fruħna Mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ismek ibnek sar bniedem għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmiem il-imwiet b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kiel mis-siġra, il-Mulej Alla sejjaħlu u qallu: fejn int? U wieġbu: asmajt ħossok fil-ġinien u billi jien għarwien bżajt u staħbejt. U qallu: min qallek li jien tarwien? Jaqgħu kilt mis-siġra li għedtlek ma tikolx minna? U wieġeb Adam: il-mara li tajtni miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-Mulej Alla qal lill-mara: x'inhu li għamilt? U l-mara weġbitu: is-serb daħaq bija u kilt. U l-Mulej Alla qal lis-serb: talli għamilt hekk int tkun l-iżjed misħud fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Int timxi għal żaqek u tiekol it-trab għal ħajtek kollha. Innissel mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u bejn nisila. U jaffiġlek rasek u inti tattanlu għarqubu. U lil martu Adam semmija Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Inti il-ġieħ tal-poplu tagħna, inti il-ġieħ tal-poplu tagħna. Imbirka int, o Verġni, mill-Mulej Alla l-Oli fuq in-nisa kollha tal-art. Imbirek il-Mulej li ħalaq is-sema u l-art. Inti il-ġieħ tal-poplu tagħna. Għax illum huwa kabbarlek ismek, hekk li l-bnedmin qatt ma jiqfu jfaħruk u jfakru dejjem il-qawwa li l-Mulej wera bik. Inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilea, jisimha Nażaret. Għand marsa ma' raġel jismu Ġuseppi, mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'se tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara int se tnissel fi ħdanek u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli u l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakob għal dejjem. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marja qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Weġiba l-Anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U wara l-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana. U dan huwa sitt ċara liha li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn ħdejha. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. F'dan il-Vanġelu naraw il-maternità ta' Marija. Propju bliva tagħha hija bdiet iġġorġewa fiha lil Ġesu. Dan Ġesu li l-qudiem lil din l-omm mhux biss żamma għaliha imma talilna wkoll, għamilha omna wkoll. U din l-omm illi fl-interess tagħha huwa illi itħeġġeġ lilna ukoll biex nitolbu, biex inkunu faqda sħiħa ma' bina Ġesu. U propju din l-omm allura itħeġġiġna sabiex ngħidu talba speċjali ta' Rużarju. Illum qegħdin niċċelebraw din il-festa tal-Madonna ta' Rużarju. Festa tant antika illi naraw kif propju il-Papa Pio V ħeġġeġ lill-insara ta' dawk iż-żminijiet, il-Knisja ta' dak iż-żminijiet sabiex jgħidu it-talba ta' Rużarju. U minn dak iż-żmien il hawn il-Knisja qatt ma waqfet titħeġġeġ lill-poplu Nisrani jgħid din it-talba. Aktar minn hekk. F'kull dera tal-Madonna naraw li hija stess itħeġġeġ din it-talba. Talba li ħafna drabi narawha talba infantili għaliex talba ripetittiva. Imma fiha f'dawn ir-repetizzjonijiet inħossuna bħat tfal illi jirrepetu kull darba xi ħaġa li jixtiequ lil ommhom. Kontinwament it-tfal meta jixtiequ xi ħaġa jridu xi ħaġa iduru fuq ommhom u jirrepetuha. Darba darbtej ikunu insistenti. Sama hi taqtalhom xewqithom. U hekk hija din it-talba. Hija talba tal-umli. It-talba ta' dawk li jixtiequ il qalbhom tkun ma' dik bħal dik ta' Marija, umli, illi jarfu il-kobor tal-mulej u jarfu iċ-ċokon tagħhom. U allura ma jiddejqux jirrepetu kontinwament l-istess talba, talba illi fl-istess ħin titlob minna wkoll illi nieqfu u naħsbu. Mhux talba illi ngħidduha b'mod pappagallesk, imma talba illi nirriflettu fuq il-posti ta' Rużarju, nirriflettu fuq il-ħajja ta' Ġesu, fuq il-ħajja marbuta rabta li hemm bejn Marija u Ġesu. Nirriflettu fuq it-talba li għallimna Kristu stess, it-talba tal-missierna u t-talba tas-sliema illi propju f'din it-talba nirriflettu mhux xi ħaġa li qala xi ħadd partikolari ma talba li qala
nistgħu ngħidu hekk it-tislima illi Gabriel sellem biha lil Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija. U allura kull darba li qed ngħidu din it-talba nkunu qegħdin infakru propju l-maternità ta' Marija, l-iva li Marija qalet lill-Anġlu Gabriel. U allura kontinwament nkunu qegħdin niftakru mhux biss fl-iva ta' Marija, fl-umiltà ta' Marija, imma nkunu qegħdin niftakru wkoll illi Marija hija omna, dik l-om illi kontinwament tieħu ħsiebna, dik l-om illi tant tħobbna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Il-Knisja ilha 2000 sena issejjaħ l-isem imbierek ta' Marija Ġesu. Aħna nħarsu lejn dik li ġiet magħżula biex tkun strument f'idejn Alla li jista' kollox. Nitolbu u ngħidu: għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej flimkien. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għall-Knisja sabiex bħal Marija tkun dejjem lesta biex tisma' il-kelma tiegħek u tagħmilha. Nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għall-familji sabiex bħal l-ewwel komunità nisranija jibqgħu maqudin flimkien fit-talb ma' Marija Ġesu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għal dawk li tilfu kull tama biex b'ħafna serenità jerġgħu jaqbdu mill-ġdid it-triq tal-ħajja. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Għalina sabiex aħna nfittxu li ngħixu stil ta' ħajja dejjem iżjed evanġelika, inħarsu lejn Marija, bidu u xbija tal-Knisja. Nitolbu. Għat-talb ta' Ommok Marija ismana mulej. Skit irresqu t-talba personali tagħna. O Alla, Inti tajtna fil-Verġni Marija xbija tal-Knisja li titlob. Aħna nimmeditaw il-misteri tal-ħajja, l-mewt u l-qawmin ta' ibnek Ġesu fit-talb tar-Rożarju Mqaddess. Nitolbuk li jkun jissoqilna naslu għandek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun jogħġob lil Alla l-Missilli jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. B'dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek, għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru ta' ibnek il-waħdini biex ikunu jissoqilna l-wedid tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej.
Nizzu ħar lil mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missi qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Unfaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem, Ġesu Kristu Sidna. Bih, ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewiet, ma' s-serafinu l-qawwit tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifsir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal kalċi. Reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokkontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenn għalina l-kol nitolbuk. Aħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-la Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħruk u nsebbuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom, miegħek ukoll. nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu tkun jiswew lilna li se nitqarbu biha mal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bitta d-dinja, xenin dawk li ma mistiedna dill-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, f'dan is-sagrament aħna inxandru il-mewt u l-qawmin ta' ibnek, għatina nissieħbu miegħu fid-dbatijietu biex naqsmu miegħu wkoll fil-għena u l-glorja u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. ibirikkom għalla lista kollox il-Missieru li benu l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Veronika twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Dunnor minn Żammit. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi n-newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-innaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna, isma' t-tab tagħna, eħles wejna u waqaf magħna. Glorja Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti omna, għalik isma' t-tab tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun lejn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek f'na dbitna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħul ġenna li ruħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi salt nagħtek, ikun titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija, kien berk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma t-tab tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek f'rna dbitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna li ruħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana.
Missirna li inti fis-sema u titqaddis ismek tiġi saqnatek, ikkur titin kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, Marina l-intijomna li kisma tabtana, Ġesu twilet għalina rritu kulli bentijek bħanna, o Ġesu tijak fruna dbitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna li ruħ kollak ta' dawk li għandhom bżon tal-ħniena tijek. Nikkonsidraw nikkontiplaw meta sitna Ġesu Kristu, ħabbar is-saltina ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li jinti fis-sema u titqaddis ismek tiġi saqnatek, ikkur titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil grazzja mnija mulejmija kimberk inti fost nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missir u lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, Rina l-intijomna, li kisma tabtana, Ġesu twilet għalina rriti kulli bentijek bħanna, o Ġesu tijek frna dbitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-ruħ kolla l ta' dawk li għandhom bżon ta' ħna tijek. Nikkonsidraw fil-raba misteru. Meta sitna Ġesu Kristu, idbiddel qudiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor.
Missirna li jinti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema ekda fl-ard. ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik isma tal-tana. Ġesu twilet għalina, għadet ikun liben tijek bħanna. O Ġesu tijek, frina dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-eruħ kolla, speċja minn dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-aħħar misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missirna li jinti fis-smawiet itqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Is-siliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Is-siliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, siliem għalik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewa, it-tama tagħna is-siliem għalik. Ilek ingħajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Ilek nitniedu aħna nibqgħu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena. Urina wara dan it-trufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewit il-qadis iswek tiġi saltnatek ikkulli titink fis-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Siliem għalik Marija bi grazzja mlija mulej miegħek. Imberek inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-misrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jisruma fil-paċi. Amen. Il-litanija lill-Madonna. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġib, itlob għalina, Om tal-parrit tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollokaqa, itlob għalina, xebba li tissoq kull qima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina,
Sultana ta' Rosarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija den Verġni nkunu meħlu simmi d-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost iqteja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u ħarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak rebħinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.